Rapport tal-Eurostat juri li fl-2024 ir-rata ta' impjiegi fost dawk ta' età bell-20 u l-64 sena f'Malta kienet ta' 83%. Dan ifisser li għall-ewwel darba fl-istorja pajjiżna kellu t-tieni l-aqwa rata ta' impjiegi fl-Unjoni Ewropea. Fil-fatt sal-2023 pajjiżna kellu l-ħames l-ogħla rata, imma s-sena li għaddiet irnexxielu jaqbes ir-rata tal-impjiegi fir-Repubblika Ċeka, l-Estonja kif ukoll l-Iżvezja. Issa hija biss l-Olanda li b'83.5% għandha rata ta' impjiegi ftit aqwa minn dik ta' Malta. Is-sena li għaddiet ir-rata ta' impjiegi madwar l-Unjoni Ewropea bħala medja kienet ta' 75.8% jew 7.2 punti perċentwali anqas minn Malta. L-rata ta' impjiegi kienet fl-Italja fejn kienu biss 67 minn kull 100 persuna li jaħdmu, b'kuntrast tal-pajjiżna fejn 83 minn kull 100 persuna kellhom impjieg. Is-sena li għaddiet biss f'pajjiżna kellna żieda ta' 1.7 punti perċentwali fir-rata ta' impjiegi. F'sitt pajjiżi saħansitra rata jew naqset jew staġnat fl-2024. Ta' min ifakkar li fl-2012 pajjiżna kellu rata ta' impjiegi ta' 63.9% biss, jew ferm taħt il-medja Ewropea ta' dak iż-żmien li kienet ta' 66.9%. Dakinhar kien hemm distakk enormi bejn Malta u l-Iżvezja fejn ir-rata ta' impjiegi kienet ta' 79.1%. Fir-rapporti tagħhom l-Aġenziji Internazzjonali bħal Fond Monetarju kienu jsostni li pajjiżna kien ser idum ġenerazzjonijiet biex neħħi dan id-distakk li kienet wassal għal ritmu ekonomiku batut u telf ta' potenzjal ekonomiku. Imma grazzi għal riformi kbar li seħħew wara l-2013 f'pajjiżna kellna żieda ta' 17.1 punti perċentwali fir-rata ta' impjiegi, mentri fl-Iżvezja żieda kienet kważi 10 darbiet anqas. Analiżi pubblikata din is-sena mill-Chief Economist tal-Bank Ċentrali, Dr. Aaron Grech, tindika li 2 minn kull 3 ta' żieda fl-impjiegi f'pajjiżna kienet dovuta riformi li daħħal il-Gvern wara l-2013. L-istudju tal-Bank Ċentrali jindika wkoll li 8 minn kull 10 impjiegi ġodda li ħadu l-Maltin u l-Awċin fl-aħħar snin kienu f'karrieri maniġerjali, professjonali jew tekniċi.